70% tal-pazjenti li jirfsu l-adba tal-emerġenza tal-isptar Mater Dei imorru min jeddhom u mingħajr ebda riferta jew rakkomandazzjoni tat-tabib personali. Għal dan iċ-chairperson ta' dan id-dipartiment Patrick Farrugia meta tlieta filgħodu iddiskuta l-ħidma li ssir fl-emerġenza fuq One Breakfast. Meta tkellem dwar ċifri spjega kif il-jimxi twin f'ġurnata li sejħilha bħala kwieta jidħlu medja ta' 230 pazjent. F'ġurnata medja imorru l-emerġenza 270 pazjent fil-waqt li f'ġurnata biżla ġieli marru ma' 330 pazjent. Dawn iċ-ċifri jeskludu tfal u nies bi problemi f'għajnejhom jew ta' ENT, jiġifieri l-widnejn, l-imnieħer u l-griżmejn. 70% ta' dawn in-nies jiġu min jeddhom, jiġifieri ma jkunux referuti. Xi 20 bejn 20 u 30% biss tal-pazjenti ikunu għaddew minn servizz ieħor bħal tal-kura primarja jew tat-tabib privat tagħhom. Iċ-chairperson tad-dipartiment saħaq li l-emerġenza mhijiex ċentru tas-saħħa u għandhom imorru biss dawk li jkunu f'kundizzjoni gravi. Jekk il-kundizzjoni hija gravi għandu sintomi ta' apoplesija jew uġigħ kbir f'sidru, dawk iridu jiġu mill-ewwel fl-emerġenza għax ovvjament iktar kemm jiġu kmieni iktar nistgħu ngħinuhom. Nies li għandhom kundizzjonijiet li mhumiex ta' periklu għal ħajjithom għandhom jfittxu l-għajnuna fil-kura primarja sa jekkux it-tabib tagħhom jew inkella effiċjenti tas-saħħa ovvjament jażlu huma. U spjega kif għal kull każ jintużaw ħafna riżorsi. ċertu każijiet li huma gravi ħafna dawn ġieli jintużaw 3 tobba u 2 nurses f'daqqa ma' pazjent wieħed. Jiġi dawn inkunu ħadnihom minn partijiet oħra tad-dipartiment. Ġieli mhux rari kolli 3 każijiet bħal dawn għaddejjin f'daqqa. Jiġifieri f'dik is-sija u nofs ħajkollok mill-inqas hemm 6 tobba u 3 jew 4 nurses jaħdmu fuq dawn it-3 pazjenti biss. Dan id-dipartiment huwa mmexxi minn tobba u infermieri speċjalizzati li jkunu għamlu snin ta' taħriġ lil mill-istudji mediċi. Wara li tilħaq tabib għandek bżonn mill-inqas bejn 6 u 7 snin biex issir speċjalist fl-emerġenza. U nurses ukoll, jiġifieri għandhom numru ta' snin qabel jibdew jitħallew joħorġu fuq ambulanza. Għax ovvjament ix-xogħol huwa partikolari ħafna. Ir-riżorsi li għandna rridu nużawhom għal min għandu bżonn l-ewwel. Għaldaqstant l-appellu biex min ħossu ġieħ sakemm ma jkunx gravi imur f'ċentru tas-saħħa jew għand it-tabib tiegħu qabel ma jaqbatu jmur l-emerġenza, speċjalment għaliex il-Gvern fl-aħħar snin investa sew u qed ikompli jinvesti fil-kura primarja biex iċ-ċittadin jinqeda bl-aħjar mod u viċin fejn jaħdem jew jgħix.